tlaqna l-ura għal din l-idea ta' li taċċetta l-kritika. Hija komplessa ħafna, partikolarment meta jkollok l-status tal-leader. Għax jitlu ħafna, jitlu ħafna isu dimensjoniet konfliġġenti għal kull komunikazzjoni ta' dik ix-xorta. U għandek minn vera jixtieqlek il-ġid. Vera jixtieq li l-proġett jimxi l-qoddim u vera inti qed paprata u vera jeħtieġ li tiġi kritikak dwarha ħalli l-proġett imur aħjar. Inti special inkwadrajta do what's best for the song. Però mbagħad ħajti l-esperjenzi tiegħi u rewni wkoll li jkun hemm min mhux hekk ikun irid imma jkun irid jimminak għax l-irwol tiegħek bħala mexxej kun turta forsi jkun ħoss li suppostu l-mexxej u dik tagħmel is-sitwazzjoni tossika ħafna. Min-naħa tiegħi meta kont iżgħar partikolarment kelli l-ego. Allura jekk jiena l-istatus tiegħi f'din il-ġerarkija ta' hekk huwa mexxej u inti kritikajtni pubblikament, inti qed tistaqsi jekk f'moħħi dak iż-żmien konna impliċitament inti qed tistaqsi jekk jinħaqnix li nkun fil-quċċata ta' dik il-ġerarkija. U allura kienet minn hemmhekk jimtu daw il-konflitti u aktar minn hekk inħoss li inti meta tipproponi ċertu idejat artistiċi l-eqreb ħaġa għalli tipproponi idea artistika li tkun qalbek i li nurik il-pesisa li inti tinza. U jekk jiena nurik il-pesisa u tajli stja ma kera dik il-pesisa żbien. Ovvjament għana għalija. Sakemm nintebaħ li jew nitgħallem li niddivorzja l-idea mill-bniedem, mill-identità tiegħi. Ma nafx daw il-konflitti kollha jgħaddux minn moħħok. Mela, jew għaddewx. L-ego unfortunately hija sfortuna l-artist u jiddispeċini li l-tqajt ma' artisti bravi li sfortunatament l-ego tagħhom ma waslithomx fil-bravezza li kellhom l-arti tagħhom. U piti. Għax l-artist bravu kemm hu bravu, jekk irid jaħdem man-nies, ovvjament irid iġib ruħu tajjeb man-nies għax jiena llum ġurnata tallimt. Nippreferi jkolli artist 90% bravu imma għandu karattru li taħdem miegħu, milli jkolli artist 100% bravu imma għandu l-ego tiegħu whatever għax it's not a working relationship. So hija pity li ċertu artisti minħabba l-ego tagħhom m'għandhomx l-opportunità li ħaqhom. Issa, it is a long process. Iż-żmien għallimni inni minn kelli 16 sena indoq ma' bands. So it's a long journey u daqqejt ma' ħafna sitwazzjonijiet u f'ħafna ambjenti differenti. Dal-aħħar snin illi nifhimha għax let's face it, ġo, din interessanti. Aħna l-artisti, mużiċisti, whatever, ma tmurx jimkienu titgħallem kif iġib ruħek ta' artist, kif tifhem id-dinja tal-arti leha. Inti tkun kreattiv u tibda l-ġerni tiegħek. M'hemm imkien min jigwidak ta' inti kif għandek tirreact f'ċertu sitwazzjoni. So it's a learning progress. Social skills bħala mużiċist ħadd ma jgħidlek. U ftit jistgħu jippreparaw għax il-mami ma tistax tipprepara għalihom taf kif artist ieħor ovvjament ikun jista' jgwidak. Mentor ieħor. Eżatt. Għax hu jaf inti l-ġerni minn fejn tkun ħatgħaddi. So u jispjegalek u qed ikellmek b'esperjenza u b'maturità. Illum imma kien hemm żminijiet fejn kont nirrabja u kien hemm żminijiet ma niddejjax ngħidhom għax hija realtà ta' ħajja kien hemm żminijiet fil-bidu ta' tribali fejn forsi konna strett ħafna fil-vision li kelli. Sakemm ma bdewx jiġbduli l-attenzjoni u jiena bdejt nifhem li daw qed jiġbduli l-attenzjoni għal xi ħaġa. Bdew jiġbduli l-attenzjoni. Min kien jiġbidlek l-attenzjoni? Membri oħrajn tal-band li bdew jiġbduli l-attenzjoni li rrid intihom naqra iktar ċans. Għax forsi dak iż-żmien tant kelli picture chart, tant kelli vision jiena u tant ovvjament you have to deliver. Għax tant għandek targets, għandek deadlines, eċetera, eċetera, you have to deliver. Illi forsi
ma konċ nagħti daqshekk spazju lil ċertu membri biex jesprimu lilhom infushom. Issa, ġieli kont nagħmilha għax forsi ċertu membri ma kellhomx daqshekk esperjenza. Allura kont naf li dak li qed jissuġġerixxu l-end result tagħha ħajkun li jkun u probably mhux ħad iġi magħżula. Però mbagħad tallimt li dak li jkun xorta qed tittieħ ċans. Ħantik eżempju banali. Jekk xi ħadd qed jissuġġerixxi li f'di trek jitfa' flut. U jiena bl-esperjenza li għandi diġà naf li flut mhux ħajaħdem fuq għadin. Bl-esperjenza sort of. Qabel forsi kontx bum ma nara li flut ma jaħdimx ejja mmexxu. Però mbagħad ovvjament frustraħ dak li jkun. Allura by time bdejt niskopri li aħjar ittieħ ċans il dak tgħidlu vera qed tisma' flut int, pruvaħ, ejja nippruvaw, ħalli naraw eċetera eċetera. U mbagħad nippruvawh. U ġieli ġeneralment jiġri li jisni dak li kont ħsibt qabel jiġri mal-inqas qed ittieħ ċans il dak li jkun. U forsi d-darba ta' wara jaħsebha biktar maturità. X'għandu jgħid, imma tittihom, tittittat. So by time tallimt. Mela, tlaqna?